il-vuċi ta' Clinton Paul. Fl-aħħar ħanċedu l-linja. Sena oħra tgelbet u għawna din flimkien biex niċċelebraw dan il-bidu ġdid. Sena oħra waslet fosna biex tkun ix-xemx li tagħti d-dija u teleb kull muskur. Pozitivita, solidarieta, memxejn li fixkel dan il-vjaġġ u gwaljanza l-lum naqdu l-kol it-tmun ġo ħajjitna l-ferħ ikun. 12 xar u dimna biex nimlew flimkien u dimna b'tama għalġejjien. 12 xar għalina hemm fil-qrib. 12 xar bħal fjamma jibdu mingħajr tmiem b'imħabba vera b'dawleqin. 12 xar għalina hemm fil-qrib. Sena oħra tgelbet u int min int tal-imeta tista' dawwar l-impossibbli f'realtà. Sena oħra waslet u int kif int f'liema stat tista' ssib il-qawwa, issib il-verità. Pozitività, solidarieta, memxejn li fixkel dan il-vjaġġ u gwaljanza l-lum naqdu l-kol it-tmun ġo ħajjitna l-ferħ ikun. 12 xar u dimna biex nimlew flimkien u dimna b'tama għalġejjien. 12 xar għalina hemm fil-qrib. 12 xar bħal fjamma jibdu mingħajr tmiem b'imħabba vera b'dawleqin. 12 xar għalina hemm fil-qrib. Positività, solidarieta, ugwaljanza l-lum naqbdu l-kol it-tmun. 12 xar u dimna biex nimlew flimkien u dimna b'tama għalġejjien. 12 xar għalina hemm fil-qrib. 12 xar bħal fjamma jibdu mingħajr tmiem b'imħabba vera b'dawleqin. 12 xar għalina hemm fil-qrib. 12 xar u dimna biex nimlew flimkien u dimna b'tama għalġejjien. 12 xar għalina hemm fil-qrib. 12 xar bħal fjamma jibdu mingħajr tmiem b'imħabba vera b'dawleqin. 12 xar għalina hemm fil-qrib. Mela, ħanieħu ftit il-sentenza li għandha l-kanzunetta tiegħek. 12 xar li rridu nimlew għal-Fader Portelli il-Peru. Jien dawartilek ftitek mill-kanzunetta tiegħek. Tajjeb għadu kemm ċemplinna persuna u x'veru. Miż-Żejtun għandu 97 sena.